Il-Kunsilli Lokali qed jagħmluh xogħolhom kemm huma effettivi fil-verità. Għandi xi ngħid qed jistieden lilek biex tibgħat lill-menti tiegħek dwar il-Kunsilli Lokali. Hemm xi triq lilha ma titranġa, xi ħaġa illegali lilha ssir, x'qed idejqek fil-lokalità tiegħek. Kellimna fuq il-Facebook page tagħna jew bagħtilna email fuq għandi xi ngħid @tvm.com.mt. Nisimgħu minn għandek.